Inħossi dwejja kbar meta niftakar li fi żmien il-festi tal-miliet għandi familja u għax kellna xi ngħidu fuq il-wirt abbandunawni. Hekk saħqet ma' One News Polly Fenek, anzjana ta' 80 sena residenti f'San Vincenz de Paul li għandha qalba ħafna il-miliet. Madankollu hija fost l-10% ta' residenti li tul is-sena kollha ma jmur iżura ħadd. Inħoss naqra dwejja meta tiftakar li għandek il-familja. Għax aħna kellna xi ngħidu. Taf inti x'jagħmlu meta jmutu l-ġenituri naħseb taf. Kellna xi ngħidu fuq il-wirt. U abbandunawni. One News iltaqa' ma' Polly waqt it-tnedija tat-tieni edizzjoni tal-attivitajiet tal-miliet imtella mis-Segretarjat Parlamentari għall-Anzjanità Attiva flimkien mal-Active Aging Group f'San Vincenz de Paul fl-okkażjoni tal-festi tal-miliet. Din is-sena, l-anzjani ser jattendu għal festin mifrux fuq jumejn fejn ser ikunu qegħdin igawdu minn spettaklu. One News tkellem mal-kappillan ta' San Vincenz Fader Evan Xikluna u semma kif waqt il-festi l-anzjani komplu jgawdu minn dawn it-tradizzjonijiet ta' tfulithom. Nibdew bin-novena tal-miliet, ġifieri dik li tgħinhom bħal speċi dak li kienu jagħmlu fil-parroċċa. Pruvaw nagħmluhom hawnhekk ħalli jistgħu jintegraw sew. Magħha mbagħad ikollna dik il-quddiesa speċjali tal-lejl tal-miliet hawnhekk ma ssirx f'nofs il-lejl ma ssir fis-sitta. U nagħmluha eżatti kif issir kienet isir fil-parroċċa bil-proċessjoni, bil-bambin, bil-priedka tat-tifel. U wara wkoll niġbruhom biex jieħdu xi ħaġa flimkien. Il-kap eżekuttiv ta' San Vincenz de Paul, Josien Kutajjar spjegat kif minkell il-festi tal-miliet iġbu magħhom żmien ta' ferħ għal ċertu anzjani dawn iġibu deqa kbira f'qalbhom. B'mod professjonali norganizzaw attivitajiet fiswali, attivitajiet fi spazji oħra fuq barra ta' San Vincenz u anka attivitajiet barra minn San Vincenz. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Giusdecelli semma kif inizjattivi ta' din ix-xorta jgħidu lill-anzjani jelbu s-solitudni u jinaqdu ma' persuni oħra fl-istess sitwazzjoni u jagħmlu kuraġġ f'xulxin u jieħdu gost flimkien. Hawnhekk hawn atmosfera ta' familja, kulħadd qiegħed jieħu pjaċir u allura iħossu il-ferħ u l-imħabba illi kull bniedem għandu bżonn biex jgħix ħajja normali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li